Modell tal-ġenwinità, tas-sinċerità u tal-umiltà. Hekk iddeskriviet lill-eks Prim Ministru Carmenu Mifsud Bonnici, il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca, momenti wara li tħabbret il-mewt tiegħu fis-sigħat bikrin ta' Sibt. Il-President Emeritu li ħadmet mill-qrib mal-eks mexxej Laburista sa mill-bidu tal-karriera tagħha innotat kif karatteristika unika li kellu kienet dik li jservi għaliex ma kienx fil-politika biex ikun servut. Ma dan l-istazzjon hija elenkat parti mill-ħidma tiegħu li pajjiżna du jgawdi minnha sal-lum, it-tfassil tal-liġi industrijali. Kien ressa 86 emenda dak iż-żmien fisem il-Ġew Workers Union u Dr. Gonzi li kien Ministru tal-Politika Soċjali kien aċċetta 82 minnhom. Jiġifieri l-liġi tal-impjiegi industrijali li għandna llum għandha bla dubju ta' xejn titqis ukoll bl-legat ta' Dr. Mifsud Bonnici. Lilin mill-karriera politika tiegħu b'diversi ruoli Mifsud Bonnici kellu għal qalbu it-tfal. Niftakarni f'ħafna attivitajiet, kulħadd jersaq bit-tfal, trabi u tfal daqsxejn akbar u bil-paċenzja kollha tiegħu b'dik il-ġentlomerija u l-ġentilezza tiegħu kien jerfa' u jbuss lil kull tifel u tifla. Jien niftakarni dejjem inqandel it-tfal biex inti jomlu f'idejh. L-eks Ministru Joe Bonogrek li serva fil-kabinett immexxi minn Carmenu Mifsud Bonnici jitkellem dwar l-onestà tiegħu. Bonogrek stqar kif Mifsud Bonnici kien katalista biex żamm lill-Partit Laburista b'saħħtu fi żminijiet diffiċli, iżda dejjem ta' saħħtu għall-kawża tal-ħaddiem. Bħalma sibtu jien sabuh ħaddiem oħra, sabuh nies li kienu fil-bżonn, iddefendihom fil-qrati b'xejn, għenhom mhux bil-paroli ta' kien jgħinhom mhux Alla jgħinek, kien jgħinhom finanzjarjament. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin fil-Kabinett tiegħu, Alex Xeberra Strigona, qasam magħna diversi esperjenzi u kisbiet diplomatiċi mal-erba' kantunieri tad-dinja li pajjiżna kiseb taħt it-tmexxija ta' Carmenu Mifsud Bonnici. Iżda lilin minn dawn Xeberra Strigona għalinna kif Dr. Mifsud Bonnici kellu qabilta tajba li jiftakar. Permezz ta' kollegament telefoniku, l-eks Ministru jirrakkonta kemm Mifsud Bonnici kien mexxej sotu koraġġuż u kien jippreferi joqgħod il-Parlament waħdu fisem l-Oppożizzjoni biex il-komplement tal-grupp parlamentari imur jiltaqa' man-nies. Pereżempju, meta konna fl-Oppożizzjoni, lejlet elezzjoni kien jgħidilna toqgħodu xaw fil-Parlament, morru kkanvassjaw ilkom. Jien ħandilhom kollha waħdi l-naħa tal-Gvern Nazzjonalista u kien joqgħod hemm jgħajru iżabilħu u punt jgħidilhom isma' fuq din liġi ara ħan ikomplu mela section 28 subsection 3. Di ma taqbilx ma section 42 subsection C. U dawn f'daqqa waħda joqgħodu bil-qiegħda jerġgħu jiċċekkjaw u jġiblilhom nisom studenti tal-iskola kien. Apparti individwi li ħadmu mill-qrib mal-eks Prim Ministru mexxej Laburista kien hemm bosta radioazzjonijiet li fakru aspetti differenti mill-ħajja li jgħix Carmenu Mifsud Bonnici. L-eks Prim Ministru mexxej Laburista Alfred Sant iddeskriva t-telfa tiegħu bħala telfa kbira għall-Laburiżmu Malti u qal kif Mifsud Bonnici kien jara fit-tul jifhem il-ħajja tal-ħaddiem u ħadem mingħajr ebda sens ta' ambizzjoni personali. L-eks Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat iddeskriva lil Mifsud Bonnici bħala bniedem ta' prinċipju li kontribwixxa bil-fatti biex il-Partit Laburista, il-General Workers Union u pajjiżna jinsabu fejn huma llum. Fost dawk li selmu l-memorja ta' Carmenu Mifsud Bonnici, fl-aħħar sigħat kien hemm ukoll l-Uffiċċju tal-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti, il-General Workers Union u l-Partit Nazzjonalista.